Il-kumplament tal-lejla tajba, sinjuri, merħba l-edizzjoni speċjali tal-programm Standard Blue, programm imtella mis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe il-Ħamrun, u llum ħankunu qegħdin nitkellmu dwar il-Mawra ta' San Gaetano fil-Vatikan illi kienet bejn uħor ukoll anke bħal dan iż-żmien sena. Grazzi wkoll anke lil Malcolm li huwa jgħid il-lemenija tiegħi f'dan il-programm li jagħmel prattikament ix-xogħol kollu ħalla lili kemm nippreżentah mal-mistiedna speċjali illi għandna magħna wkoll anki f'dan il-programm. Għabel xejn ippermettu li ngħid unselli għas-semmija kollha ta' Radio 105 għal dawk li qegħdin iseguna permezz tal-midja soċjali, anke wkoll dawk li qegħdin iseguna permezz ta' televiżjoni fuq UTV għaliex dan il-programm ukoll qiegħed jixxandar fuq UTV. Ħanibda dina il-programm hawnhekk ħankunu qegħdin nitkellmu ma' ħbib antik tiegħi, neighbors mal-eċċellenza tiegħu l-Ambaxxatur Malti għall-Vatikan, is-Sur Frank Zammit. Kif aħna, Frank? Tajjeb, ħafna nippreferi li telli minn l-eċċellenza li għad fil-bidu. U nibqgħu nitkellmu. Nibqgħu nitkellmu. U bażi ta' jisa. Ma' Frank. Mela għaddit kważi sena, Frank, minn din l-esperjenza li għadha friska fil-moħħ ta' ħafna minna, fil-moħħ ta' ħafna Ħamruniżi u anke lil però bħal kull ħaġa oħra kull ideja li jkun hemm kull ħaġa li aktar minn ideja, bħal kull ħaġa li sseħħ tibda minn ideja. Kif nibdet fik din l-ideja li qatt ma sennejna li ħantellaw il-vara ta' San Gaetano fil-Vatikan. Jiena kont Ruma, kombinazzjoni, għax kellna nitlgħu qabel u tħassret il-mission u kont rajt fil-ġimgħa imqazza tal-2023. U kont akkumpanjajt l-ola żewġ pożizzjonijiet tal-Malta Tourism Authority, jiġifieri il-Chairman, il-Dr. Gavin Gurija, u l-Kap Eżekuttiv Sur Carlo Mikallef. Il-pjan tagħna kien li nagħmlilhom ħafna bilaterali li tikkonċerna il-fejn tourism biex Malta tibda ġġib leha dat tip ta' turist u kellna mmorru fil-Bażilika Minuri ta' San Andrea della Valle biex niltaqgħu mar-rettur tagħha ġew Marcos Boranelli sabiex fil-miliet ta' wara, jiġifieri qed ngħidu xi 8 xhur wara, kellu jsir kunċert fil-Bażilika u esebizzjoni ta' presepji Maltin. Illum il-ġurnata tal-presepju Malti laħaq livell għoli li jista' jikkompeti ma' presepji Italjani, presepji Spanjoli, ġifieri, presepju Malti daħal anka fil-Mużew tal-Bibja f'Washington DC. Ġifieri hemm espost il-presepju Malti f'Washington DC. L-iktar mużew importanti il-Mużew tal-Bibja. U meta mort aċċetta kollox il-pjan tagħna, ir-rettur, però qabel klat għalli għall-ġenerali jixtieq ikellmek, għalli ma mhux jagħtaw, għalli ma istenna telefonata mill-ġenerali. Għalli jiena mhux saridek għalfejn. ċempi li l-ġeneral xi sija wara u għalli b'dawn il-festi l-kjeriċi regolari kienu qed jippjanaw għas-sena ta' wara. Ġoruma, għalli ma mux fuq il-telefon, għalli jissa għada hija nospitaw kalli kiel. U jina kont niftakar ħadd id-direttur tal-Malta Tourism Authority u kol miegħi Taljana u waqt l-ikla spjega li kollox. U għatlu ħaġa waħda jonqos, għatlu l-istatwa ta' San Gaetano. Għax jiena homework, meta qalli xi jrid, jibqgħid naħseb. U l-idea ta' San Gaetano ġiet ftit minuti qabel l-irqad tiegħi, kont rasi fuq l-imħadda nħares li jissaqaf u ma nafx noqgħod kwiet jien sakemm norqod jiġifieri niqba' naħseb fuq xogħol li nista' nagħmel. U din biċċa xogħol oġbitu għatlu ħanajdlek, għatlu jiena m'għandix ħafna l-Italja, Ruma. Għatlu ħanċempel l-Arċisqof issa ħalli jekk nistgħu, jekk ma nistgħux. U l-Arċisqof qalli jekk l-Arċipriet Dun Walter Kawki jgħidlek iva, allura tellaw San Gaetano, ċemplet id-Dun Walter, ma kontx nafu il-Dun Walter,
jew forsi kont nafu mill-bogħod ħafna imma. U mal-ewwel ħadni tajjeb, għatlu x'nixtiequ u għalli iwa ntellawh, għalli din ħatkun unur għal-Ħamruniżi, għal-Ħamrun u għal-Malta. Mbagħad kont tlaqqajtu mal-ġeneral bdew jitkellmu bit-telefon, bil-mobile, se ċempru l-xulxin, u mbagħad ġara dak li ġara, ġifieri irrid ngħidli xi affarijiet oħra jiena. Ġi f'ħin strateġiku eċċellenti il-Mawra ta' San Gaetano f'Ruma fiċ-ċentru tal-Kattoliċeżmu. Għaliex? Għax 9 xhur qabel Malta kienet ġiet il-festa Maltija ġiet rikonoxxuta internazzjonalment mill-UNESCO li jien ukoll iċ-chairman ta' dak il-bord tal-Intangible Cultural Heritage. Ngħidu il-festa tradizzjonali Festa, imma l-festa bl-elementi kollha, mhux il-festa. Mhux qed ngħidu l-marċ, il-festa il-festa ta' ġewwa, kif it-tiżjin, il-murtali, it-talim tal-mużika fil-każini tal-banet, l-istess banda, l-armar, kif isir l-armar, kif isir id-drapp, u da kollu, ġifiri ġiba u kompendium, ġifiri isna ħriġna volum sħiħ ta' studju fuq il-Festa Maltija. U l-UNESCO aċċettata għarfita internazzjonalment bħala element intangibli. 9 xhur wara sar dan il-biċċa xogħol ukoll, irrid ngħid ukoll li San Gaetano għeni ħafna għax kien rikonoxxut ħafna mill-awtoritajiet Vatikani. San Gaetano kien avukat, kien jaħdem protonotarju għal Papa Giulio Tini. Papa Giulio Tini huwa wieħed mill-aqwa papiet tal-Knisja. Mingħajr Giulio Tini m'hemmx il-Kappella Sistina, m'hemmx il-Mużej Vatikani. Għamel ħafna anka proġetti f'Ruma, ma kienx biss kap spiritwali, uża ħafna il-rol ta' re li kien dak iż-żmien il-Papa huwa re. Allura biex iżomm ekonomikament stabbli il-Ruma kien jinvesti f'dawn il-ħafna proġetti. Irrid ngħid ukoll li San Gaetano ġifieri kieku baqa' fil-karriera tiegħu. Kieku seta' seta' jsir kardinal u forsi seta' jsir anke papa. Imma San Gaetano għażel is-sejħa li jgħin lill-batut, lill-fqir, lill-emarġinat, il-nies inkurabbli, jiġifieri. Irrid ngħid ukoll li kien hemm ferħ għal din l-attività ta' San Gaetano fil-Vatikan mill-istess nies tal-Vatikan. Ma ninsewx, Papa Bergoglio Franġisku ġej mill-Arġentina, kien Arċisqof ta' Buenos Aires. Meta l-Arġentina il-qaddis protettur tagħha bħalma San Pawlu għatana, San Gaetano huwa tal-Arġentina. Il-Kardinal Parolin, per eżempju, twilet San Gaetano. Allora kulħadd, per eżempju Kardinal Parolin, mhux San Gaetano jgħidu Gaetano tieni, jgħidlu bl-isem tal-familja. Darba minnhom fl-2023 f'Mejju, konsident il-Kardinal Parolin biex jiġi jiftaħ konferenza tal-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan, u l-Kardinal kif lestejna minn hemm, għatlu qabel immorru niklu għan l-Arċisqof, għatlu għaw knisja intitolata għal San Gaetano, għatlu dik l-istatwa li kont kellimtek dwarha li ħantellaw Ruma. Għalli fejn, għatlu issa fit-triq nieqfu, sadattant jena riskjajt il-kappilla ma jkellimniex. Min is-serżwar kien il-ħamis, il-kappilla nikun off f'dik il-ġurnata, però ċempiltlu u fetħu, u ġiddu Anton, u ġid kappillanu kien hemm Don Joe u laqgħuh bl-iktar mod rispettabbli lis-Segretarju tal-Istat tas-Santa Sede u dam xi nofsija fil-Knisja u Marja feedback l-Arċisqof, ġifieri il-Knisja ta' San Gaetano impressjonatu l-estetika tagħha, għażbuħija tagħha, l-istess tkellem fuq l-istatwa wkoll. U meta ġejna għad-dunkwe, meta San Gaetano kien
ħdejn il-baldakkin fil-Bażilika ta' San Pietru, il-Papa ma kienx faċli għalih li taraw deħel bil-wheelchair u jpoġġi rasu baxxuta qudiem l-istatwa. Il-Papa jellu willingness kbira li din l-avveniment ma taħrablux minn taħt idej. Tinsewx li l-Papa kien ġej minn 12 ġurnata ta' vjaġġ u ftit sigħat, 3 sigħat 4 sigħat qabel ma daħal fil-Bażilika wasal minn Singapore. Ġifieri ma qatx jibża għal saħħtu, ġifieri bil-jet lag li kellu l-Papa Singapore ħafna sigħat qabilna u baqa' ġej il-Bażilika tar-rispett il San Gaetano u mbagħad il-Quddiesa in-number 2 tal-Vatikan, il-Kardinal Parolin, preseda dan l-avveniment u mbagħad wara l-purċissjoni il-Kardinal Parolin reġa' ġie żar l-istatwa, ħa ritratt mar-reffija u li għalli xi ġmielaw, għalli kieku jkollna inżommu hekk il-Bażilika ta' San Pietru kuljum, għalli kemm inkun ferħan. U mbagħad tittara l-San Gaetano ħireġ mill-korsija u ġifieri bin-nies bil-Ħamruniżi u bil-Malti li kien hemm dak l-innu xerdu l-ferħ. Jien nikkommovi ruħi u minn hawn ftit jew aħjar nieqaf għax nibda nikbi ġieli tara dak kollu kien kommoventi ħafna. L-attività kommoventi ħafna. Il-ħin huwa kontra tagħna, Frank, però issa nappella lil Malcolm hawnhekk biex jipprepara programm speċjali ieħor u nkunu nistgħu nitkellmu ħafna aktar fid-dettall għaliex perswas illi għandek ħafna aktar xi tgħidilna kemm dwar din il-żjara ta' San Gaetano. Seta' kien hemm diffikultajiet fuq dak kollu San Gaetano seta' ma daħal San Pietru. Meta kien hemm dak l-attakk fuq il-Papa, meta kien f'dawk it-12 days, u l-alert fuq il-Bażilika u fuq il-proprjetajiet tal-Vatikan olew fil-massimu tagħhom u San Gaetano seta' ma ġiex aċċettat fl-aħħar ħin. Anke l-pjana ħana bdilna San Gaetano kellu jidħol mhux joħroġ, imma kien hemm previżjoni ta' xita u għandna ma nistgħux nirriskjaw opra imprezzabbli ta' Carlo Darmanin li jiġri l-ħsara mix-xita. Allura aħna konna ddeċidejna il-Kumitat Organizzattiv li San Gaetano għandu jidħol ħalli hekk ma ssirx il-purċissjoni ħabba x-xita għall-inqas il-minimu San Gaetano jkun daħal fil-Bażilika ta' San Pietru. All right, mbagħad imma l-bambin u l-provvidenza ta' San Gaetano permettew li ma ssir xita u tara dik il-purċissjoni Ħamruniża għax vera kienet tat-teatini mondjali imma kien hemm il-banet Ħamruniżi, il-fratelli Ħamruniżi. Kien hemm kollox li hu tal-Ħamrun. Purċissjoni sħiħa tara s-serreb mill-Bażilika, mill-bib ċentrali tal-Bażilika u tieqpa' ħirġa twila il-barra minn Pjazza San Pietru. Affarijiet li qatt iktar ma jiġru u avvenimenti kommoventi. Frank, l-darbat li biex insieħlek Frank għandna jgħidu konfidenza jiena. Ħana ġew morru daqsxejn lura għal preparamenti biex tasal hemmhekk. Bħal kull ħaġa oħra żgur li kien hemm l-isfidi biex isir din il-mawra. Kien hemm xi sfida partikolari li forsi nkwatatek, forsi ħasbidek, u x'għamiltu biex għallibtu dawn l-isfidi. Kien il-ġibriet għad-kumitat ta' veru b'saħħtu kellna ħafna jnuna, ġifieri jiena ma rridx nieħu il-proset jiena kont l-ideatur, imma mbagħad il-Ħamruniżi għadmu kollox. U l-Ħamruniżi magħrufin għal dawn it-tip ta' avvenimenti kbar. F'sena fil-Ħamrun daħlet statwa li f'ħames sena qatt ma daħlet bħala f'San Pietru. U fl-istess sena l-Ħamrun ikkwalifikaw bħala l-ewwel tim fil-UEFA, fil-Conference League. Ġifieri ħaqqa s-sena għax minn Settembru sa Awwissu, 11 xahar. Qatt tifhem ġifieri anke aħna ma ħadniex riski. L-istatwa kienet inxurjata mill-Gvern Malti, hekk jiġrila xi ħaġa, però mbagħad kien hemm Gordon li ħadem kaxxa b'saħħitha l-istatwa ddefendieta
minn kull illa ta' baħar li seta' jkun hemm. Aqqas iċċaqalqet ċentimetru l-istatwa ma ngirfietx linja waħda l-istatwa. Grazzi għall-artistrija u l-maestrija ta' Gordon, ġifieri. Mhux qed jiġini kull jomu f'moħħi Farrugia, Gordon Farrugia. Qed tifhem? Imma mbagħad pereżempju oħrajn il-familja Vera tal-Alfaran li dawn ġarrew l-istatwa lemmu l-hawn mingħajr ma ħadu flus. U l-bqija jiena dina kelli niffinanzja minn entitajiet governattivi jenuna l-Malta Tourism Authority, il-Malta Transport Authority, il-Ministeru tal-Kultura, l-NDSF, il-National Development and Social Fund, u l-Bank of Valletta. Mingħajr dawn l-entitajiet, dan kollu ma setax iseħħ. Ġifieri għajnuna nsabet fl-aħħar mal-aħħar kien riklam ukoll anke għal. Però l-għajnuna ġiet, ġifieri jiena impressjonat. Hija San Gaetan huwa għad-dis tal-Provvidenza. Naħseb din ħaġa rieda u ipprovda. U ma provdix ħafna, ipprovda kemm kien hemm bżonn. Ġifieri ma kienx hemm business fiha di ġiet eżatt. Kemm kellna bżonn flus sibniehom. Mela, Frank, l-aħħar mistoqsija għandi għalik, bħala ambaxxatur Malti għall-Vatikan, tista' tgħidilna x'inhuma l-prospettivi tiegħek fuq din l-esperjenza u tista' tgħidilna wkoll x'kienu il-kummenti, x'kien il-feedback minn nies mhux min-nies ta' Malta ħanajdu din id-darba, però min-nies tal-Vatikan. Il-Vatikan impressjonathom ħafna. Jiġifieri kieku jiena nerġa' mmur bihom bi statwa oħra, tkun eħfef għax raw b'mod viżiv il-ġmil ta' statwa li ħadnilhom u s-serjetà u l-professjonalità li ħadmu r-reffija fil-Bażilika, ġifieri, però din niqpan sejħila jiena. Avveniment uniku. Di l-Arċisqof tali permess, ma tagħniex permess kwalunkwe. Dan San Gaetano kien parti minn attività li kienet qed tfakkar il-500 sena minn meta San Gaetano u 3 reliġjużi oħra li wieħed minnhom sar il-Papa Pawlu IV, qed tifhem il-Kardinal Caraffa, li waslu biex iffondaw l-ordni tal-kjeriċi regolari li aħna nafuhom aħjar bħala t-teatini. Ġifieri di kien hemm ħafna kelli feedback minn parroċċi li anke jitfgħu ilek kieku jkollna nagħmlu xi ħaġa aħna tgħinna, jiena ngħin imma f'affarijiet stabbiliti, jiġifieri hemm l-Arċisqof u l-Kappillan tal-Post. Imma barra minn hekk naħseb il-Knisja tesiġi wkoll li jkunu avvenimenti dawn, mhux ta' kuljum, imma avvenimenti li jiċċelebraw kisbiet kbar. Għax il-kisba, il-fondazzjoni tat-Teatini, ordni b'istorja ta' 500 sena, qed tifhem, u li San Gaetano huwa wieħed mill-4 fundaturi tagħha, hija xi ħaġa kbira u li kwalifikat l-istatwa ta' Karlu Darmanin li tidħol għal dan il-proġett enormi. Frank, jiena nirringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek. Ħanni tolbok biex nerġgħu nagħmlu programmi ieħor li jkunu sew nitkellmu ħafna aktar fid-dettall, Malcolm bla dubju jista' jieħu nota wkoll anke ta' dan u nkunu qegħdin nitkellmu għaliex perswasi li għandek ħafna aktar xi żżid. Insibu jiena nħobb ħafna ninforma lin-nies. U n-nies bla dubju li dawk li qed isegwuna kemm permezz tat-televiżjoni. Jiena fis minn il-konklavi bejn il-mew ta' Franġisku u l-elezzjoni tal-Papa l-ġdid, it-television u r-radios ta' Malta kelli 47 program. U 12 il-kitba fuq gazzetti ta' 1500 kelma l-waħda. Ġifieri jiena għaskont qed norqod f'dawk is-16 ġurnata. Frank, ma noħodlokx aktar ħin, grazzi tal-ħin tiegħek, bla dubju li s-semmija tagħna u dawn kollha li qegħdin isegwuna ħadu pjaċir ħafna wkoll anki l-intervent tiegħek f'dan il-programm. Sinjuri, minn hawn ftit ħin ieħor ħajkun magħna lill-Viċi President tas-Soċjetà Mużikali San Giuseppe il-Ħamrun, is-Sur Mark Farrugia.
Sinjuri, nkomplu għaddejna hawnhekk bil-programm Standard Blu, edizzjoni speċjali wkoll anke fl-okkażjoni tal-Mawra ta' San Gaetano s-sena l-għaddiet propju fil-sena mill-Mawra ta' San Gaetano fil-Vatikan. U bi pjaċir hawnhekk fl-istudio żmana nilqa' lill-ħabib tagħna, is-sur Mark Farrugia, il-Viċi President u Chairperson Kummissjoni Ruma, illi ħan nitkellmu miegħu daqsxejn ukoll anke dwar dak illi esperjenzajna propju sena ilu fil-belt tal-Vatikan. L-ewwel merħba Mark fil-studio żgħana hawnhekk. Grazzi, Malcolm. Bla dubju il-Vara ta' San Gaetano fil-Vatikan kienet opportunità mill-isbaħ għal Ħamruniżi kollha, però ma jistax jonqos ukoll kienet xi ħaġa speċjali għall-laqda mużikali tagħna illi kienet tiġbor fiha żgur bla dubju ħafna u ħafna preparamenti. Aħna fidejk biex tkellimna daqsxejn ukoll anki dwar il-preparamenti. Grazzi Malcolm, grazzi Manuel ta' l-istedina. Insellem il-nies li qed isegwuna fuq il-frekwenza u bla dubju il-mawra tagħna biex nakkumpanjaw il-Vara ta' San Gaetano ġewwa Ruma kienet xi ħaġa li ma tintnesa qatt. Hekk kif is-soċjetà semmat illi din l-aħbar se nagħmlu xi ħaġa kbira ġewwa Ruma. Mill-ewwel ħadna l-okkażjoni biex niffurmaw bħala soċjetà kummissjoni speċjalizzata għal Ruma. Il-kummissjoni, il-kumitat oġbu illi jaħtallili bħala chairman, nista' ngħidlek li kellna nies vari minn kull qasam tas-soċjetà, kemm membri, kemm mhumiex, u anki minn barra s-soċjetà. Fejn kulħadd fil-professjonalità tiegħu kellna loġistika, kellna fotografi, ġifieri ridna naqdu tim illi tix tkun xi ħaġa memorabbli. Fil-fatt konna nintaqgħu kull ġimgħa nagħmlu meeting biex naraw kif ħanfasslu flimkien din il-mawra. Il-mawra kulħadd jaf sarfet f'suċċess u għalkemm kellna ħafna xogħol xisir. Nista' ngħidlek illi kulħadd kien jaħdem għal qalbu, kulħadd kien jiġbed ħabel wieħed, kulħadd kien jiġi jagħti r-rendikont tiegħu kull ġimgħa x'inhu jagħmel u x'ma jagħmilx. Kellna ħafna kuntatti wkoll barra, kellna kummissjoni banda s-Sur Mastrijiet. Għamilna kunċert mill-isbaħ imtella mis-Sur Mastrijiet u mill-banda tagħna, flimkien kellna l-kor magħna mir-Ruma fejn onorana bil-preżenza tagħhom u nistgħu ngħidu li l-attendenza kbira li kien hemm il-Knisja kienet ibbakkjata. Kellna anki ħafna ħriġna affarijiet kommemorattivi biex infakru dejjem din il-mawra tagħna u nista' ngħid li nħatfu. Kellna medalji li sbieħ li għamilnihom għall-kommemorazzjoni, inħatfu f'ġimgħa daw nbiegħu kollha. Kellna 130 waħda. Nbiegħu kollha mill-membri, nħaduhom kollha l-membri tas-soċjetà li daw żgur ħajbqgħu jgħozzu għal-omorhom, rikordi sabiħ ħafna. Mark, aħna ħafna drabi bħala l-poplu ġenerali għara biss il-prodott finali. Però kif semmejt inti kien hemm ħafna xogħol, kien hemm ħafna nies involuti, ħafna koordinazzjoni, sija twal ta' diskussjonijiet min jaf. Kien hemm xi sfida partikolari li bħal kull ħaġa oħra l-sfida ħajkunu hemmhekk, però kien hemm xi sfida partikolari f'din il-ġrajja sakemm mill-mument li ddeċidejtu illi tagħmlu dan il-proġett sakemm fl-aħħar mill-aħħar kontu preżenti fil-Vatikan. L-isfidi ma jispiċċaw qatt. Sal-aħħar mument li ġejna biex iwettqu il-mawra tagħna. Però nista' ngħidlek li bit-tim b'saħħtu li kellna u l-imħuħ li kellna f'dal-kunsill, f'dal-kummissjoni, nista' ngħidlek li l-isfidi ta' mhux ġew faċli ħalli ma ngħidx. Però buċċi minn quddiem nista' ngħidlek li qelibnihom kollha bl-inqas problema. Hemmhekk kellna armonija flimkien, bqajna naħdmu minn wassalna tinsix li kellna kontinġent ta' 200 ruħ għarax responsabilità. Ġifieri aħna kellna il-coaches li kull coach kellna persuna tieħu ħsieb, ġifieri mill-kummissjoni fejn wassalnihom fejn ridna. Ruma konna qed noqogħdu attenti li nibqgħu kollha flimkien, ġifieri biex ħadd ma jitfix kellu jaqbdu dinna triq oħra
Allura żammejna kulħadd flimkien ma kienx faċli biex daħħalnihom il-Vatikan kulħadd kien bit-tabella, ntajna wkoll mal-Papa fej nista' ngħidlek li daw il-memorji żgur mhux ħajtnesew qatt. L-isfida l-ikbar sfida li kellna hija biex torganizza biex tagħmel il-mawra mal-Vara, għax inti torganizza l-banda, il-Vatikan biex tidħol mhuwiex faċli, però nista' ngħidlek li at the end meta tara l-Vara ta' San Gaetano ħirġa mill-bib tal-Vatikan jabdek il-bart u l-biki u kulħadd kien kommoss. Meta tara l-banda tiegħek id-doq quddiem il-Vara ta' San Gaetano ġo Ruma għajd li xi paġu fik. Jiena ngħid li x-xogħol kollu l-organizzazzjoni kollha l-għamilna dak huwa l-pjaċir tagħha, is-sodisfazzjoni. Ġifieri l-isfidi tinsihom meta tara dal-affarijiet. Mark, għandu mistoqsija tal-aħħar hawnhekk illa li xil-ħin huwa kontra tagħna, sintendi u għandna ħafna aktar mistiedna ma' min nitkellmu f'dan il-programm. Fil-fema tiegħek kif ħarġet is-soċjetà tagħna mal-membri u ma' daw kollha illi qasmu din l-esperjenza fil-Vatikan f'Napli fost oħrajn ukoll f'din il-mawra jiena ngħidu f'din il-mawra. Jiena nista' ngħidlek dejna kellna ttira l-Vatikan u kulħadd kien preparat, però nistgħu ngħidu li morna Napli u kellna purċissjoni sabiħa bil-Vara ta' San Gaetano. Ġewwa Napli fejn għamilna festa kbir hemmhekk bil-banda tagħna u anki erfajna il-Vara ta' San Gaetano li hemm ġol Bażilika ta' Napli fejn għamilna pellegrinaġġ mill-isbaħ bil-banda tagħna. U kif jaf kulħadd minn ġimgħana tellajna atmosfera tistimmaġina għandek mitejruh mal-marċ bil-bnadar tagħna u għamilna festa mill-isbaħ fejn tajna pjaċir saħansitra anke n-nies tal-lokal li ġew magħna. U minn barrek aħna morna Carpineto Romano. Carpineto Romano daw għamlulna festa l-istess bħal Napli daqqejna fit-toroq. Kulħadd jaf li Carpineto Romano huwa ġemellaġġ mal-Ħamrun, laqgħuna s-sindakat tem flimkien mas-sindku tagħna Kristin Samut li kien magħna ukoll biex morna Carpineto Romano, kedna l-isbandieri. Għamlulna festa kbira fejn daw tawna ikla u xorb b'xejn tal-li allegrajnjom bil-banda, ġabu banda tal-lokal u fil-fema tiegħi difissret li kabbarna l-familja anki magħhom bħala soċjetà għaliex qed ngħidlek. Mela s-sena l-oħra wara l-mawra ġew il-banda ta' Carpineto jallegraw in-nistana u hekk. Dis-sena kellna l-isbandieri li ġew iżuruna reġgħu u min-naħa l-oħra kellna l-kor fej bil-bravi sur mastrijiet tagħna u l-banda tagħna tellajna l-isbaħ kunċert għal-festa ta' San Gaetano bil-kor li onorana minn Carpineto fej dan ukoll kantaw l-innu bit-Taljan ta' San Gaetano wara xi ġimiel, ġifieri dajla ma ssir snin twal fil-Ħamrun. Ġifieri aħna ferraħna n-nistana, però barrek adurajna ħanajtek il-patrun tagħna San Gaetano li huwa l-patrun tal-Ħamruniżi kollha dal-unur bl-innum kanta bit-Taljan kif inhu miktub. Ġifieri naħseb li ħriġna bl-unuri on the whole is-soċjetà tagħna ħarġet bl-unuri kullu kien. Ġifieri minn hemmhekk sawwek. U nibqgħu naħdmu biex inkomplu nagħtu nkabru l-unur tas-soċjetà tagħna. Rosat Mark, permettili ngħidlek grazzi tal-ħidma tiegħek u ta' sħabek. Bla dubju minn moħħok għaddej ukoll anke xi proġetti ieħor biex ikun nista' ngħidlek li ġabdejna naħdmu għas-sena d-dieħla aħna ma nifqu qatt. Futura. Inkomplu għaddejjem bil-programm fejn din id-darba ħan nitkellmu dwar is-servizz tal-banda tagħna sintendi fil-Vatikan. Mela sinjuri wasal il-ħin hawnhekk biex nitkellmu wkoll anke dwar l-impenji mużikali lill-soċjetà tagħna hawnhekk bis-Soċjetà Mużikali San Giuseppe fil-mawra fil-Vatikan propju s-sena l-għaddiet. U nilqgħda hawnhekk ukoll il-Maestro Justin Martin. Kif għana sur ma sorajt? Alright, nsellimlek Manuel, grazzi tal-istedina u nsellem ovvjament anke l-semmija tar-radju anke dawk li qed isegwuna permezz tal-medja soċjali u televiżjoni. Mela, huwa pjaċir tiegħi li għandi lilek hawnhekk ukoll anke bħala parti minn dan il-programm. Nafx hekk l-ewwel darba jew ġieli kont mistieden hawnhekk. Ġieli konna mistednin. Mela mhux l-ewwel darba, suppost tħossok aktar komdu. Insomma, għalija dejjem esperjenza ġdida.
Mela, naħseb illi taqbel miegħi meta ngħidu li għal mużiċisti li ddoq fil-Vatikan, naħseb hija esperjenza l-ewwel nett mhux esperjenza li ħadiltaqa' magħhom. U naħseb illi għal xi wħud kienet l-esperjenza ta' ħajjithom. Kif tħares dan kollu? Iva, ovvjament illum il-banet ħanibda minn hawnhekk iktar minn qatt qabel qegħdin isifru aktar u ovvjament ġifieri kien hemm ukoll minn diġà żar il-Belt ta' Ruma, eċetera, eċetera. Però having said that, l-esperjenza li esperjenzajna aħna bħala soċjetà u anke allura bħala banda kienet esperjenza unika fis-sens ta' l-avveniment x'kien. Mela hekk qed nitkellmu fuq vara titolari Maltija li tela tal-ewwel darba ġewwa il-Vatikan. Jaf kienet l-ewwel darba ma nafx hekk hux tkun ukoll Possibilment l-aħħar waħda. Allura żgur l-ewwel nett għall-banda tagħna bħala banda kienet l-ewwel mawra tagħna f'Ruma u allura kienet okkażjoni wkoll speċjali minn dak il-lat, però kienet iktar u iktar okkażjoni speċjali għal dan l-avveniment straordinarju ħansejħulu hekk illi seħħ. Żgur kienet esperjenza unika għal uħud mill-bandisti tal-postana li uħud minnhom kienu wkoll ta' età żgħira illi għalihom kienet l-ewwel esperjenza kemm li jsifru ma' banda u jdoqqu barra minn xtutna u wisq iktar f'avveniment bħal dan. Ġifieri anki dawk il-mużiċisti li kif diġà qabel diġà forsi esperjenzaw daw it-tip ta' mawriet, però żgur li għalihom dan l-avveniment kien speċjali għaliex kif diġà għedna daqqew l-ewwel darba u kif għalina possibilment naħseb anke l-aħħar ma' banda illi telat biex takkumpanja wkoll pellegrinaġġ b'vara Maltija li telat propju u daħlet anke ġewwa l-Bażilika ta' San Pietru. Għal ħafna u ħafna Maltin illi kienu qegħdin hemmhekk Maltin u Ħamruniżi li kien hemm. Ekku, ovvjament l-isbaħ avveniment kien ovvjament meta din l-istatwa anke wieħed mir-ritratti partikolari juru lill-Papa din il-vara ovvjament kien il-Mikki Papa Franġisku naħseb dak kien wieħed mill-iktar mumenti storiċi f'din il-mawra f'dan l-avveniment. Mela, Sur Masp, apparti l-impenji tal-banda tagħna fil-Vatikan, kontu wkoll Napli u kontu wkoll f'post ieħor ġew l-Italja nipprova niftakar. Carpineto Romano. Ekku. Servizzi hemmhekk, Bibriju hemmhekk, semmajtu il-marċi sbieħ tal hemmhekk. Kif taħseb li ntlaqat il-banda tantu tal-qalbna mhux mal-Maltin biss illi kienu preżenti, mhux mal-Ħamruniżi biss illi kienu preżenti hemmhekk, però mat-Taljani u anke mat-turisti illi allegraw ukoll anke mal-post tal-banda tagħna. Ekku Manuel. Bi pjaċir ngħid illi kull post fejn daqqejna kemm f'Ruma, kemm f'Carpineto Romano anke f'Napli jidher biċ-ċar li l-banda tagħna intlaqat b'entużjażmu, intlaqat b'ferħ. Kemm ovvjament il-Maltin li telgħu magħna iżda b'mod partikolari wkoll mit-turisti u t-Taljani li kienu hemmhekk preżenti dan jixtu anke ċertu filmati li ovvjament ġibdu il-Kummissjoni Media li minna wkoll nirringrazzjahom tax-xogħol li jagħmlu tas-soċjetà tagħna. Però il-banda ntlaqat b'entużjażmu kbir, speċjalment meta għamilna wkoll il-kunċert ġewwa il-Bażilika ta' San Andrea delle Valle ġewwa Ruma. Kien kunċert ġifieri li kellna kummenti sbieħ ħafna, intlaqa tajjeb ħafna. Xhieda ta' dan huwa wkoll il-numru ta' nies li mlew nista' ngħid kważi ppakjaw il-Bażilika u l-kummenti anki li kien hemm wara. Kien kunċert ġifieri li preparajna lih ovvjament, però li tlaqa u tieħu pjaċiri li almenu x-xogħol li tkun għamilt ma jkunx sewa għal xejn. Meta titkellmu dwar kunċert bħal dan ovvja il-preparamenti ma kinux ta' naħseb ġurnata jew tnejn, forsi tkellmu daqsxejn ukoll anke dwar il-preparamenti u minn kemm bdew qabel. Ekku, aħna
kif appena ovvjament ġiet l-aħbar illi l-banda tagħna ħadd titla' tagħmel dan l-impenn mill-ewwel bdejna naħdmu aħna bdejna nagħmlu x-xogħol tagħna. Bħalma taf, alright, aħna kellna daw l-avvenimenti fejn daqqejna kif semmejna Napli, Carpineto Romano, il-programm Frum, eċetera, il-pellegrinaġġ li wkoll kien il-qofol ta' din il-mawra, però ovvjament dan isir ħafna u xogħol ta' preparament minn qabel, loġistika, informazzjoni tal-banda, eċetera, eċetera. Qabel inkompli minn hawn nixtieq fuq dan nirringrazzja minn qalbi lil Sur Mast, kollega tiegħi, Maestro Johnny Van Borch, għaliex kien strumentali kemm fejn tidħol il-loġistika u anke il-formazzjoni tal-banda. L-ewwel biċċa xogħol kbira Manuel malli ikollok xi ħaġa bħal din hija biex tibda tfittex il-bandisti. Ovvjament kellna ħafna bandisti tal-post illi ovvjament tajnihom l-ewwel preferenza biex jitilgħu magħna, imma mbagħad ikollok ovvjament iġib daqsxejn nukleu ħorżar ta' bandisti aħna nsejħulhom barranin li ma jdoqqux magħna regolari. U allura tibda tikkuntattja lin-nies biex tara min jista' jaqdik u min ma jistax. U r-rispons kif kien, però minn dawn li ħansejħulhom il-barranin aħna? Ikun hemm ħafna li jkunu jixtiequ jaqdu, però minn ħabba raġunijiet ovvjament ta' xogħol għax dak li jkun irid jieħu l-lif, eċetera, eċetera, mhux dejjem tkun daqshekk faċli. Però għall-grazzja tal-Alla ġifieri għadna nukleu banda ta' 40 mużiċist li tlajna hemmhekk u għamilna wkoll unur lis-soċjetà. Però apparti minn dan, da kollu jinkludi wkoll tippjana l-loġistika tiegħek. Tajjeb, tinsiex dana qed ngħidu ġifieri banda li ħassifer bl-istrumenti tittellaħħom fuq l-ajruplan. Ovvjament nafu li l-istrumenti li illum il-ġurnata jiswew il-flus, allura tittoqgħod attent ħatara illi ma jkunx hemm l-ebda ħsara fl-istrumenti. Ġifieri da kollu huwa xogħol li jrid isir bir-reqqa. U grazzi, nerġa' nirringrazzja l-Sur Johnny Van Borch li bl-esperjenza tiegħu ovvjament żgur għenet biex dawn l-affarijiet setgħu jimxu smooth, però mhux mingħajr problemi, eċetera, eċetera. Din te point jifhimha għaliex aħna forsi minn hemm barra nkunu qed ngħidu iva tellgħu banda qabad l-istrument u tella, però biex inti tellaj dak l-istrument, biex tellajt il-banda, kif qed tgħid inti hemm ċertu loġistika, hemm ċertu xogħol, ċertu ħsieb, biex ma nsemmux ukoll anki l-ispejjeż illi ikun hemm biex ittella dan il-kontingent ukoll biex tagħmel din il-mawra. Però fl-aħħar mill-aħħar irnexxiet u rnexxiet b'suċċess. Ekku, ġifieri kellna 60 mat-Ministerz żball li għall-grazzja tal-Alla għalkemm ikollok xorta ta' ġifieri tipprepara kemm tipprepara Manuel u tkun ġifieri tajt mhux ngħid moħħok mistrieħ ta' li tielax preparat għax ix-xogħol għamiltu bir-reqqa, però xorta jinqalgħu dak in-naqra problemi żgħar. Però għall-grazzja tal-Alla ġifieri. Però jiena nħobb ngħid li l-isfidi qegħdin hemmhekk biex telibhom mhux biex iwaqqfuk. U telibhom u tieħu gost illi fl-aħħar bil-aħħar kif qed ngħidu kienet esperjenza anke dawk il-mużiċisti kollha li talgħu magħna għadhom isemmuha sal-lum kollha rringrazzjawna, kollha faħruna ta' kemm ħadna ħsiebhom, ta' kemm konna organizzati, ġifieri dik xi ħaġa li wkoll tieħu pjaċir tismagħha u tagħmellek kuraġġ anki għal forsi ma nafx avvenimenti oħra fil-futur. Ħaġa wkoll li xtaqt ngħid huwa l-programm li semmejt li għamilna ġewwa Ruma, ġewwa l-Bażilika ta' San Andrea delle Valle. Ovvjament, hemmhekk għandek ukoll inti impenn ieħor, ġifieri tipprepara l-mużika, tagħmel ir-rehearsals minn qabel, ġifieri bdejna rehearsals minn hawnhekk u anke għamilna rehearsals u mbagħad rehearsal wieħed fil-verità ġewwa fuq il-post hemmhekk f'Ruma u ħaġa sabiħa li llum kulħadd jafa li kellna x-xorti illi naħdmu ma' kor minn Carpineto Romano li ġie ingħaqad magħna ġewwa Ruma biex ukoll seta' jieħu sehem magħna f'dan il-kunċert u kanta l-innu solenni ta' San Gaetano bit-Taljan. Kif nafu oriġinarjament l-innu kien jitkanta bit-Taljan, però mbagħad kien inqeleb għal Malti u qatt ma reġa' tkanta b'din il-lingwa.
Però grazzi għax-xogħol siwi li għamel kemm is-Sur Maġuni Van Borx flimkien mas-Sur Isaac Kakija li minna wkoll nirringrazzja, stajna il-budan l-innu nerġgħu għat-Taljan biex dan il-kor seta' jakkumpanjana. U tant intlaqad din il-ħaġa li fil-fatt dis-sena propri fil-festa ta' San Gaetanu dal-kor rġajna ġibni hawnhekk biex ħasem fil-programm li nagħmlu aħna ta' kull sena fil-festa ta' San Gaetanu u reġa' kanta dan l-innu bit-Taljan. Justin, kien ta' pjaċir għalija li għajnik l-studio sana unek, kien intervent verament interessanti. Ma nafx għandek xi ħaġa oħra x'iżżid ma dak li għadek kemm Hemm ħafna x'iżżid, però ovvjament il-ħin huwa limitat, però nerġa' nirringrazzja lilek Manuel tal-istedina, grazzi ħafna. Mela semmejtilna wkoll anke l-Kummissjoni Media ftit tal-ħin ilu, waqt li nirringrazzjak Justin ukoll tal-ħin tiegħek. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor ħankunu qegħdin nitkellmu ma' ħabibi ieħor tagħna ma' persuna oħra li jagħmel ħafna xogħol mas-Sur Henry Zammit Kordina, mbagħad ħajkonna intervent ukoll bil-video mas-Sur Marco Billocca li ħajkun qed ikellimna wkoll anke dwar ix-xogħol illi jagħmlu minn wara l-kameras illi grazzi għalihom għadna sal-ġurnata tal-lum u min jaf għalkemm il-sena oħra nibqgħu nkawdu dawk l-esperjenzi sbieħ ġewwa l-Vatikan. Mela nfakrukom illi għandna edizzjoni speċjali hawnhekk ukoll tal-programm Standard Blu fejn qegħdin inkomplu nitkellmu dwar il-mawra ta' San Gaetanu fil-Belt tal-Vatikan madwar sena ilu. U f'dan il-moment hawnhekk fl-istudio sana nilqa' lill-ħabib tiegħi wkoll is-Sur Henry Zammit Kordina, merħba fl-istudio sa Radio 105 Henry. Grazzi tal-istedina, pjaċir tiegħi. Huwa pjaċir tagħna wkoll li qegħdin naraw il-persuna tiegħek u lilek fl-aħħar mill-aħħar hawnhekk ukoll ġew l-istudio sana. Ħanitkellmu daqsxejn dwar dak li ġara minn wara l-lenti fil-Vatikan. Sintenti inti persuna li għandha karriera twila fil-qasam tal-videografija. Persuna partikolari għal raġuni li narawk ħafna kemm quddiem il-kamera anke wkoll wara l-kamera li forsi mhux daqshekk normali għaliex ħafna drabi naraw nies jew ikunu dejjem wara l-kamera jew oħrajn ikunu dejjem quddiem il-kamera. Hawn xi ftit tali li huma wkoll atturi ma iva kif qed tajt inti. Ħafna drabi n-norma tkun jew quddiem jew wara. Jew kellha wara. Jiena jew fortunat jew sfortunat ma nafx ma jgħid fit-tnejn. U apparti minn hekk apparti il-video jiena wkoll fotografu wkoll u neditja x-xogħol ukoll. Fil-fatt bħalissa għaddej fuq il-dokumentarju fuq il-mawra tal-Każin tagħna ta' Ruma ħajkun viċin l-elu is-sena u forsi ftit wara fi ħafna xogħol. Naturalment hemm ħafna filmati. Però qed neditja ħin. Inti għedtilna jekk inti zvinturat jew kalla fortunat li naraw. Kiena nista' ngħid li aħna bħala poplu ġenerali aħna għandna l-fortuna li narawk kemm quddiem il-kamera u napprezzaw ix-xogħol tiegħek ukoll li tagħmel wara l-kamera. Tifhimniex ħażin temma qed ngħid żvinturat fis-sens għax ħafna aktar xogħol. It-tnejn li huma jirrikjedu xogħol differenti imma ħafna xogħol. Kemm bħala attur. Għax dak li jkun meta jara xi ħaġa fuq it-television jew cinema whatever jgħid alright, radik il-nofsija, il-kortisija, u għaddiet. Imma l-preparamenti li hemm għal xi ħaġa bħal dik hija kbira. Jiena forsi nieħu fuq il-livell tagħna ta' atturi Maltin. Hemm ħafna xogħol. Tkun ippreparat, riċerka, tistudja l-linji, tisir l-script, editing, hemm ħafna xogħol. U l-istess fejn jidħol il-qasam tal-videografija, fotografija. Jiena titkellem iktar bħalissa fuq il-videografija. Huwa xogħol interessanti għax il-kamera fiha nfisha tieħdu f'ħafna postijiet fejn normalment dak li jkun jew ma jkollux permess li jidħol jew ma jazzardax jidħol. U fil-fatt jiena tul dawn is-snin kollha kelli ħafna okkażjoni tidħal f'diversi postijiet fejn kun qed niffilmi naturalment. Imma għandek dik ix-xorti fl-istess ħin. Dik ikun ngħid il-kamera ma kontx tidħol probabbli. Kieku ma kellix il-kamera. Eżatt. Tkun restritt. Issa, per eżempju, case in point, naturalment, tanna l-Vatikan. Xi tfisser li però il-mawra fil-Vatikan għaliex mhux għax li mort il-Vatikan, però f'dak il-moment partikolari. Fil-fatt tara, jiena il-Vatikan mhix l-ewwel darba li mort, u mhux l-ewwel darba li mort niffilmja. Għaliex għax
Snin ilu kont qed naħdem fuq dokumentarju li jismu Faxxa Ħamra li huwa fuq il-Lambatini Maltin li tilgħu fil-Vatikan fis-sajf. L-istorja ta' kif beda kollox, kont inqabbad minn tnejn nies li kienu fl-ewwel gruppi. U kienet interessanti għalija kelli l-permess li mhux postijiet fejn normalment dak li jkun ma jkunx daqshekk aċċessibbli għalih. Kif tħalt il-Vatikan f'dil-mawra, ma kienx ħaġa ġdida x'tħalt il-Vatikan, imma kif appena tħalt u nara l-istatwa glorjuża tagħna qiegħda hemmhekk. Iqabdek ċertu ferħ, ċertu eċitament. Fl-istess ħin, mux għet niddejjaq najtu nasab ħadd tħol għala wkoll. Lew ħaġa li għattat hi kemm żgħira l-istatwa. Għax għandhom dorina u narawha fil-Knisja tagħna, tajjeb. Allura hemm ċertu kobor tal-istatwa tara mill-viċin. Mentri hemmhekk fil-Vatikan, għax il-Vatikan u dak li hu, il-bini huwa enormi, timbela. U l-istatwa vera tiġi miniatura, Imma mbagħad sejna kelli il-permess li nkun mal-qasam tal-medja għax jiena kont qed nikkaverja n-naħa tal-każin. Allura kont sitwazzjoni kont qiegħed viċin ħafna u l-ħaġa li tara l-Papa ġej qiegħed quddiemek. Qed jagħmel dik ir-reverenza u talba quddiem San Gejtanu. U fl-istessin tara dawk il-ħamruniżi kollha tal-każin mhumiex, imma ħafna ċoħ li tkun tafu ma tajt għaddaħ fl-istessina tara daqxej qegħdin hawn il-Vatikan u fil-pjazza wkoll u daw in-nies kollha li nafu hija surreali fl-istessin, xi ħaġa li mhux se tarġa' tasal żgur, talaqas mhux kemm ikunu ħajjin aħna. Jiġifieri ma tistax tiddiskrivija. Issa jien se nipprova niddiskrivija bil-mod li se nagħmel fejn jidħol id-dokumentarju. Semmejt il-Papa. Il-Papa kellu jħalli din id-dinja propju ftit tax-xhur wara u l-pożizzjoni tal-Papa kienet kif kienet dakinhar wieħed seta' jinduna li dan kien persuna li qed ibati però xorta waħda kien sab il-ħin u għamel ftit ħin quddiem l-istatwa li aħna nistgħu ngħidu hekk tant. Konna fortunati li kellna l-Papa. Fl-istess ħin konna mdendlin ukoll ħafna affarijiet inbidlu. Il-Vatikan ibiddel minn ħaġa l-oħra u l-Kommissjoni Ruma kellha battekata kbira biex. Per meta tajt ibiddel minn ħaġa l-oħra? Għax mhux ovvjament l-organizers tinsiex waħda li da il-Papa kien qiegħed l-Indonezja u kellu teddida fuq ħajtu. Issa sa fejna fil-pjaniet kienu li ma kienx ħajkun preżenti. Meta ħarġet l-aħbar li l-Papa fil-fatt se jkun preżenti, inbidlu kollox, inbidel kollox il-sigurtà, mod fil-fatt jiena kelli l-permess jumejn qabel wafquli. Jispiċċa tiġri tira l-Vatikan u m'għandix permess biex nifilmja. Permess ħareġ, imma kellna narġgħu nagħmlu kollox minn ġdid. U kif ukoll anki l-istatwa naħseb kollegi tiegħi se jgħidulek sakemm għamluha diġà, il-pjan tal-istatwa kienet li tibda proċessjonalment minn Via della Konċiljazzjoni dik it-triq twila li tagħti għall-Vatikan. Mentri il-Vatikan literalment għallinna minnu barra minnu ġewwa. Il-vara jekk tidħol ma terġax toħroġ. Allura ddeċidew li ħallu hemm ġew minn qabel u toħroġ trionfalment mill-bib. Ħin huwa kontra tagħna, però għar-raġuni li kellna diġà diversi persuni li tkellmu magħna waqt oħrajn ukoll li jridu jidħlu f'dan il-ħin qasir li għandna hawnhekk flimkien. Però li kelli ngħidlek issemmi li mument partikolari wieħed minn din il-ġita, il-mawra nsejħula li rridu. Insa il-Papa, ovvjament, ma tistax ikun illi ma tiftakarx ħaġa bħal din. Imma kellna żewġ ġiti li kienu suċċess kbir li kienet waħda f'Napli u kienet l-oħra f'Karpineto Romano li huwa il-post li huwa ġemellax mal-Ħamrun. Għamilna festa hemmhekk ftit żewġ postijiet li kienu ġifieri xi ħaġa meravilja illi żgur mhux se ninsija l-ewnet qed nara l-ħin kollox inkun qed neditja. U ħaġa oħra żgħira li ngħidlek qabel forsi ma nifut, tajt forsi tkun iffortunat li qed tiffilmja għaliex għax inti jkollok anke tkun forsi daqsxejn il-bogħod bil-lenti tista' ġġib l-affarijiet viċin. Imma meta toqgħod qis
li il-persuna, videografu, fotografu, issa f'kas iktar videografu, għaliex għax tagħmel ħafna iktar ħin bil-lenti ma' jnejk. Mhijiex ħaġa faċli. Inti meta tmur x'imkien, qed tara kollox bl-għajnejn normali. Immaġina taqbad binocular, tajjeb, tal-għajn waħda minnhom. U tagħmel ħafna ħin għaddej. Bajnejk magħluqa waħda u l-oħra bil-binocular. Qed tara l-affarijiet, imma mhix komda. Mhux qed tarhom bl-aħjar mod li tista' tarhom bħalma tkun narhom. Qegħdin hemm qudiemi, m'hemmx qed narhom bl-għajnejn tiegħi propja, qed narhom, imma qed tifhem il-punt tiegħi, ġifieri mhijiex faċli u jkollok strain fuq l-għajn, imma fl-istess ħin ngħid fortunat li jien qed niddokumenta xi ħaġa storika, xi ħaġa li mhux se tintesa' qatt għalina l-Ħamruniżi. Allura jiena m'għandix xejn nżid taħlif illi vera nħossni kuntent li kont hemm u issa se nkun iktar kuntent li sa naqsam dik l-esperjenza mal-komplement tal-Ħamruniżi. Jiġri jasal dan id-dokumentarju ħalli jkunu nistgħu ngawdu wkoll. Mhux se jkun qasir, mhux se jkun tip ta' dokumentarju ta' xi kwartax, hemm ġimgħa sħiħa ta' attivitajiet. Allura imma dak li jkun għandu kollox iddokumentat issa fejn ma jridx fast forward. Henry, kien il-pjaċir tiegħi li lqajtek hawnhekk fl-istudio sa Radio 105. Kienet l-ewwel darba, però nittama li mhix l-aħħar darba wkoll. Fismi u fisem mhux il-Ħamruniżi kollha biss, ħanajlek fisem il-Maltin kollha għaliex perswas illi x-xogħol li qed tagħmel u anke dak li diġà rajna ma jgawdux biss il-Ħamruniżi, però jgawdu il-poplu ġenerali. Ngħidlek grazzi tal-ħidma tiegħek u grazzi wkoll anke ta' xogħol li tagħmel anki barra minn dan is-suġġett li għandek. Grazzi lilek, pjaċir tiegħi. Mela, preparamenti jrid ikun hemm bil-fors. L-ewwel nett ħatmur tiġbed ġewwa l-Vatikan li mhux kulħadd ikun mar, allura jkollok issaqsi biex tkun taf il-protokolli li jkun hemm bżonn ġewwa l-Vatikan. Fosthom anke wkoll l-ilbies illi kif mort hemmhekk ukoll rajt illi s-security tagħhom u n-nies hemmhekk jagħtu każ l-ilbies li tkun libes. Min-naħa l-oħra wkoll tittara fejn ħatoqgħod, dan hemmhekk kitub post partikolari fejn inti tkun sabbilit u tiġbed ir-ritratti minn hemmhekk, speċjalment meta jkun ġej il-Papa, hemmhekk is-security tikber ħafna bil-kemm ħalluk tiċċaqlaq minn dik il-post li jkunu allokaw lilek. Sfidi żgħar kien hemm, għalija wkoll kienet esperjenza doppja għax kienet l-ewwel darba li jiena ħansifer għar-rasi li naqta l-biljetti għalija u kemm għall-familja tiegħi u min-naħa l-oħra rid ukoll insib post ċentrali li nkun nista' nilħaq maż-żewġ avvenimenti, dak li kellna il-purċissjoni ta' San Gaetano lejn il-Vatikan u min-naħa l-oħra il-kunċert li kien hemm San Andrea delle Valle. Hawnhekk ngħid proset il-Sur Mas Justin għall-kunċert bellezza li sar f'San Andrea delle Valle. Nista' ngħid li l-Knisja l-kobor tagħha kienet mimlija daqs bajda u fejn jitlu ritratti iva f'San Andrea delle Valle għandi wieħed li huwa l-qalbi ħafna fejn il-Maestru Justin qed jiddereġi il-banda tagħna waqt il-kunċert. L-ieħor ovvjament ir-ritratt waqt li kien ħiered San Gaetano minn ġewwa l-Vatikan kien għadu fil-korsija u tara l-entużjażmu tagħna l-Maltin, il-Ħamruniżi speċjalment u l-fotografi u kulħadd dieħel u parti minn hekk kien żmien partikolari fejn il-Vatikan kien qed jiġi restawrat, allura hemm ukoll hemm dak in-naqra imprint u hawnhekk nixtieq nirringrazzja lis-Sur Anselm Xiberras illi dan ir-ritratt printjah bħala poster u ngħata min-naħa tal-Knisja. U ieħor partikolari li jiena wkoll seb ix-xejda l-aħħar fl-għaqda li nħossib il-Malta Photography Society huwa ritratt partikolari fil-ġemp mjuri skultura fejn Santa Elena u daħla tur il-kobor tal-affarijiet li hemm ta' statwi ġewwa il-Vatikan. Minn hawn nixtieq ningrazzja wkoll lil-Ifrim, is-Segretarju tal-Gazin u lill-President talli afdawni biex jiena nimmortalizza din il-parti żgħira milli ħatibqa' mniżla fl-istorja li huwa San Gaetano ġewwa l-Vatikan. Mela risqina l-aħħar ta' dan il-programm Standard Blu edizzjoni speċjali wkoll li kif tafu qegħdin nitkellmu dwar il-mawra ta' San Gaetano anke wkoll tal-soċjetà tagħna fil-Vatikan f'Napli fost l-oħrajn
U ħantemmu dan il-programm ma jistax ux vera. Ħanitkellmu ngħidu żewġ kemm bizzar mal-President maħbub tagħna Mario Karabot. Kif aħna Mario ħabib tiegħi? Mux ħażinek tal-lajrejt, nirringrazzjak tal-istadina U għal-pjaċir tiegħi bħal dejjem. u nirringrazzja s-semmija numerużi li għanna. Kienet esperjenza m'hemmx klib tiddeskrivija, dik li tkun viċin il-Papa kważi tant kien close li mistejtlu jdejh u konna isa kettara isa id-dija talla preżenti qudiebek. M'hemmx kliem kif tiddeskrivija. Kienet esperjenza, ux vera, Mario, meta tħares lura lejn dak il-moment illi issa għaddit bejn waħdu ieħor sena. Li tajtina kont qiegħed daqshekk viċin ma' persuna maħbub. Persuna li kien qed ibati għaliex der li kien qiegħed ibati għamel l-isforzi kollha biex jiġi hemmhekk. Kont qiegħed hemmhekk kellimtu u llum fih aktar sinifikat dak il-moment għal-raġuni li ftit tal-ġimgħat wara ftit tax-xhur wara il-Papa għadda l-ħajta dejjem. Ekku dik se tibqa' memorja dejjem ta' dik l-okkażjoni li tkun viċin tiegħu kellimtu ħa pjaċir bl-entużjażmu li konna qegħdin hemm wara dik l-atmosfera li tara qudiem il-vara jitlob hemm tgħid di xi ħaġa meraviljuża li narġa' ngħid m'hemmx kliem tiddeskrivih. Esperjenza li tibqa' memorja ngħidlek għal-ħajt żgur. U moment titkellem jgħidlek x'esperjenza u x'fortuna kellek li tintaqa' preżentament f'dik l-okkażjoni. U hemm ritratt u filmat partikolari li kull darba li niltaqa' miegħu anke fuq is-social media li hemm il-Papa jitlob waħdu qudiem il-vara l-istatwa tagħna ta' San Gaetano hija verament xi ħaġa li għabdek ċertu emozzjoni. Naħseb bħala esperjenza tiegħek li kont qiegħed hemmhekk Direttament ifhimni. Taraħ ibati u taraħ kommos jitlob qudiem il-vara xi ħaġa kbira. Mario, però ħanoħġu daqsxejn lil nisa mill-laqgħa tiegħek mal-Papa. Ħanitkellmu daqsxejn ukoll anke dwar is-soċjetà tant maħbuba tagħna, soċjetà li hija f'qalbna, issa ngħidu hekk hux vera. Meta nħarsu lejn din l-esperjenza illi għaddiet l-esperjenza ta' sena ilu fil-Vatikan, x'aħseb illi fissret din il-mawra għall-futur tas-soċjetà tagħna? Fissret ħafna nies b'enerġija jaħdmu, is-sapport għalkemm il-volontarjat naqas, però hemm enerġija li nista' niddiskrivejulek l-aħħar festa li kellna ftit tal-ġimgħa ilu in-nies li kien hemm kienet mhux se ngħidlek qatt ma rajna bħalhom, imma kien ammont ta' nies li veru ferħanin jieħdu pjaċir, qisu t-talb li sar ġol Vatikan baqa' jrendi u baqa' b'dik il-qalb għall-festa tal-Ħamrun. Mario, jena nirringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek ma nafx jekk għandek xi ħaġa oħra xi żżid ma dak li tkellimna għaliex fil-Fursan Salker issa wasalna fit-tmiem ukoll ta' dan il-programm verament interessanti programm li ħadd pjaċir hawnhekk ukoll anke nippreżenta magħkom ħafna ħbib tiegħi. Ekku. Jiena il-Giuseppini supporters il-membri kull jista' jiffrekwenta lis-soċjetà l-Gazin. M'hemm bżonn jaħdem direttament bl-idejat, bil-ħsibijiet, wieħed jitkellem. Iktar ma tkun konxju familjari bil-kuntatti li jkun hemm, is-soċjetà dejjem tikber iktar. Mario, jena ringrazzjak ħafna tal-ħin tiegħek, grazzi lilkom sinjuri li segwejtuna kemm fuq Radio 105, kemm fuq il-pjattaformi tagħna hawnhekk tal-medja soċjali, anke wkoll lil daw kollha li segwewna fuq UTV. Sakemm ikunu magħkom bi programm ieħor simili bħal dan, aħna insemmulkom u nawguralkom il-kumpliment tal-lejla tajba. Ringrazzjakom il-ġdid.